Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Kif intom illum? Jien qed nipprova nonfoħ din il-bużżieqa. Ħanipprova. Ara naqra, saret kbira u tonda. Indunajtu x'forma għandu ħalqi meta nieħu nnifsu nonfoħ. Jew meta nkunu ħadna xi sorpriża u ngħidu ħalqi jsir forma ta' ċirku, isir tont. U din il-forma tfakkarni f'ittra speċjali ħafna. Littra tal-lum. Littra O. Ngħidu flimkien u niftħu ħadna tont bħal bużżieqa. Ejja, 1, 2, 3. O. Proset, kemm għamiltuha tajba wkoll, Littra O hija faċli ħafna biex nikbuha. Tafu kif? Isa ċirku sħiħ. Ibda minn fuq ara. Dur dawra sħiħa u tonda u erġa' fejn bdejt. Hekk. O kbira u tonda. Littra O għandha forma ta' ċirku tont. U ċirku jekk imġebduh naqra, tafu x'forma jieħu? Jieħu forma ġdida. Din il-forma ngħidula ovali. O. Va. Li. Tibda b'littra O. Bħal meta niklu bajda. Il-bajda mhix tonda bħal ballun mhux vera. Hija ovali. Tafu kliem ieħor li jibda b'littra O? Hemm kelma sabiħa ħafna. Forsi nisbaħ kelma fid-dinja. Om. Iva, il-kelma om tibda b'littra O. U tafu x'ieħor? Hemm kulur sabiħ jibda b'littra O wkoll. Il-kulur ta' din il-bużżieqa ara. X'kuluru? Il-kulur oranġja, proset! Illum fir-razzett Tetu mhuwiex ferħan bħas-soltu. Qed ifittex ġol kaxxa tal-lob. Qed ifittex anke wara l-purtiera. Tetu tilef il-ġugarell favorit tiegħu. Tilef l-ors tiegħu. Dan l-ors huwa speċjali ħafna għal Tetu. L-ewwel nett, l-ors huwa qartab ħafna. It-tieni nett għandu kulur speċjali. Mhuwiex kannella u mhuwiex abjad, huwa ors oranġjo. U t-tielet ħaġa speċjali dwar dan l-ors hija li jilbes nuċċali. Jilbes nuċċali bil-forma ovali. Mela Tetu qed ifittex l-ors oranġjo bin-nuċċali ovali. Sħabu, Zizi u Ġiġi daħlu biex jilagħbu miegħu. X'ġara Tetu? Tistaqsi Zizi. Għaliex tidher imdejjaq? Tetu jispjegalhom. Ġiġi jolli jdejh u jgħid lil Tetu biex ma jinkwetax. Flimkien żgur insibuh. Ejja nfittxu kullimkien. It-tfittxija bdiet. Ġiġi qed ifittex ġol armarju. Jiftaħ il-bibien, jara ħafna kpiepel, ħwejjeġ u żraben. Jara xi ħaġa oranġjo, sibtu! Jajja Ġiġi b'entużjażmu. Imma le, mhuwiex l-ors. Dak ballun oranġjo. Fejn seta' mar dan l-ors imqareb? Zizi ddeċidiet li tħares fl-aktar post diffiċli, taħt is-sodda. Titbaxxa mal-art. U hemm wara kaxxa ta' żraben tara xi ħaġa oranġjo. U tara xi ħaġa tleq bħal ħġiġ tan-nuċċali. Tetu, ejja hawn! Tajjad Zizi. Tetu jiġri leha. Zizi ddaħħal ida taħt is-sodda u tiġbed l-oġġetti l-barra. Wow! Hemmu l-ors l-oranġjo bin-nuċċali ovali. Tetu jaqbad l-ors u jagħtih tannieqa kbira.
Kemmu sabiħ meta l-ħbib jgħinu lil xulxin. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. DF, inkantaw kollu mill-A sa Z. G, G, I, H, I, I, E. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Jekk għawnu tal-Malti l-alfabet. M-N-O, inkantaw kollu mill-A sa Z. P, E, R, S, T, U, V, W. Ix, umbat iż-Z u anke Z, Z, Z. Dawnu ma tleti nitra li fiħtana l-alfabet. Dawnu ma tleti nitra mill-A sa X, Z u Z. Wow! Kemm għandi affarijiet qudiemi? Ara, magħkom ħanilabu logħba tal-memorja. Araw ftit ċandi qudiemi. Mela, hawn ktieb, imqas, ordni, mikrofonu, oċean u kikra. Ibqa' araw sew u ifmu kollox. Ħatitlaq l-istampa 3 sekondi oħra. 3, 2, 1. L-istampa telqet. Issa tridu tgħiduli x'kien hemm fl-istampa. Imma tridu tgħiduli dawk l-oġġetti biss li jibdew b'littra O. Nibdew. Ħajtuli tfal ejja. Oċean, bravi. Oċean jibda b'littra O. U x'kien hemm ieħor li jibda b'littra O? Aħsbu ftit. Kien hemm strument mużikali kbir. Ekku, proset, proset. Organi. L-organi jibda b'littra O. Proset. Fadal waħda oħra. Waħda speċjali ħafna. Kien hemm stampa ta' mara tħaddan lid-tifel tagħha. Dik min kienet? L-om, bravi. Om tibda b'littra O wkoll. Mela sibnihom kollha. Oċean, organi u om. L-affarijiet l-oħra bħal mikrofonu, il-ktieb u l-kikra dawk ma jibdewx b'littra O u x'veru. Kemm għandkom memorja tajba tfal. Għajnejkom raw sew u moħħkom ftakar kollox. Proset tfal. Komplu fitxu litra O kull fejn tmorru. Narakom għall-avventura li jmiss jien. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.